Billi tħares lil mill-volumi lejn direzzjoni aktar selettiva li tattira turisti li jfittxu esperjenzi uniċi Maltin u Għawċin, il-Viżjoni Malta 2050 qed tidderiġi lit-turiżmu biex ikompli jappoġġja r-reżiljenza soċjo-ekonomika ta' Malta. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Burge enfasizza l-importanza ta' din id-direzzjoni lejn valuri ola, reżiljenza u sostenibilità waqt laqa mal-imsieħba involuti fl-industrija tat-turiżmu biex jiddiskutu l-Viżjoni Malta 2050. li tnedi tal-konsultazzjoni pubblika aktar kmieni din is-sena. Dr. Burge fakkar li t-turiżmu jibqa' pilastru ewlieni fil-ħajja ekonomika u soċjali ta' Malta, benefiċċji li jinfirxu ferm lil hinn mill-ħaddiema direttament impjegati fl-industrija u jilħqu bosta setturi oħrajn tal-ekonomija. It-turiżmu jiżgura wkoll il-konnettività b'saħħitha ta' Malta mal-bqija tad-dinja, filwaqt li jiġġenera n-numri ta' konsumaturi meħtieġa biex jippermettu l-ekosistema soċjo-ekonomika vibranti u diversifikati li jgawdi l-pajjiż. Permezz ta' din id-direzzjoni t-turiżmu se jkompli jkollu ir-rwol kruċjali lejn żvilupp soċjo-ekonomiku aktar reżiljenti. Lan ewlieni tal-Viżjoni Malta 2050, żied jgħid Dr. Burge. L-istess ġid illi jgħin lill-gvern jgħin lis-settur privat ikompli investi, kompli tejjeb il-kwalità ta' ħajja li fl-aħħar mill-aħħar huma l-objettivi mhux biss tal-pilastru tat-turiżmu f'din l-istrateġija imma anke il-pilastri l-oħrajn illi jikkumplimentaw. U għaldaqstant dal-għodu smajna mhux biss mingħand l-imsieħba soċjali, mhux biss mingħand sħabna f'entitajiet oħra governattivi imma anke mit-tim illi qiegħed imexxi din l-istess strateġija. Is-Segretarju Permanenti għall koordinazzjoni u l-implementazzjoni tal-Viżjoni Malta 2050 Ronald Mizzi qal li filwaqt li t-turiżmu u wieħed mill-indikaturi li permezz tiegħu normalment jitkejjel is-suċċess ekonomiku, il-Viżjoni Malta 2050 tkejjel is-suċċess ibbażat fuq il-kwalità tal-ħajja. Il-laqgħa ġiet indirizzata wkoll mill-Uffiċjal Kap Eżekuttiv u d-Deputat Uffiċjal Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, Carlo Mikallef u Leslie Vella, l-ekonomista Jonathan Spiteri u l-Uffiċjal Kap Eżekuttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat.